Mistħoqqa, qawwija, kienet il-protesta f'Marsaxlokk kontra t-tanker li huwa theddida s-sigurtà, ġerħa ambjentali u monument għal korruzzjoni. U għat-tanker li Joseph Muscat staħħa imur jara ħdieħel. Qed jaħbi l-istudji dwar it-tanker għax hemm sogru evidenti kieku ma jaħbihomx. It-tanker messu nżamm barra l-bajja kif qed isir f'Livorno, l-Italja, fejn żammew tanker simili 20 kilometru il barra fil-baħar. Kieku ma kellniex gvern korrott, kieku għamel multi enormi fuq power station privata illi sissa ħadet id-doppju ta' kemm suppost kellha tieħu biex issir, mhux tal-li m'għamilx multi, tal-intrabat li jixtri l-elettriku kollu li tipproduċi, jixtrih bi prezz id-doppju jew aktar tal-interconnector u jixtrih għal 18-il sena sħaħ. ċara l-korruzzjoni? Għalhekk 5 ijiem wara l-ġurament minn Kastilja bdew jiftħu l-kontijiet u l-kumpaniji segreti fejn iridu jaħbu 5 miljun lira sterlina u $1 miljun fis-sena? Għalhekk il-protesta mistħoqqa, qawwija.